Il-Ministeru għas-Saħħa u l-Union Maltija l-Infermiera u l-Qwiebel iffirmaw l-ewwel ftehim kollettiv li qatt sar dwar settur ta' ħaddiema li jaħdmu fil-qasam tal-kardjoloġija li CG Technicians. Dan il-ftehim joffri kundizzjonijiet aħjar fuq il-post tax-xogħol, jirrikonoxxi l-professjoni tal-ħaddiema bħala karriera u jistabbilixxi struttura ta' kif jista' jsir avvanz permezz tal-akkademja jew snin ta' esperjenza. Xi ħaġa li l-President tal-MUMN stqarret magħna illi ma kinitx issir. Min ikompli javvanza fil-karriera ma tantx kien jiġi magħruf li dan ikun qiegħed fil-karriera. Ġifieri llum aħna dawn għandhom karriera li jistgħu jkomplu jiżviluppaw l-istudji tagħhom f'diploma, degree u anke maħsub li jekk xi ħadd ikompli at masters level, ovvjament dan se jgawdi mis-sectoral agreement għaliex bl-istudju li jkun għamel u bl-experience li jkollu jkun qed jiggwadanja anke fl-salarju fl-iskala tal-iskalarju. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fakkar kif is-settur tal-kardjoloġija qed jikber brata maġla u t-testijiet offruti mix-xjenza qed isiru iktar sofistikati. Għalhekk jitfit mal-avvanz tax-xjenza jeħtieġ illi r-riżors umani kompli jitħarreġ biex dawn it-testijiet u l-proċeduri jkunu offruti fl-isptarijiet Maltin. Fearn innota kif il-ftehim milħuq se jwassal għal dan għaliex joffri inċentiv li CG Technicians ikomplu jistudjaw anke wara l-ewwel speċjalizzazzjoni tagħhom. B'hekk is-sistema tas-saħħa tagħna tista' tkompli tavvanza. Il-Ministru u l-President tal-MUMN Marja Kutajjar irrimarkaw kif it-taħdidiet ħadu fit-tul, iżda ir-riżultat kien dak mixtieq miż-żewġ naħat. Kien naqra ftehim li ħadna fit-tul, imma fl-aħħar mill-aħħar dawn in-nies qed igawdu minn pakkett ta' kundizzjonijiet tajjeb u anke jkunu jistgħu jkomplu javvanzaw fil-karriera tagħhom.